Nhar is-Sibt inti se tiddeċiedi l-futur ta' dan il-pajjiż. Is-Sibt il-pajjiż se jitmexxa minnek f'dawk il-5 sekondi li inti tmur u titfa' l-vot tiegħek. Fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali fuq il-Breakfast Show tal-Istazzjon Nazzjonali TVAM, il-Prim Ministru Lawrence Ghanzi għamel appell qawwi u b'saħħtu. Jien lest ma' sħabi inkompli nservi b'umiltà, perfett minix, żbalji nagħmel bħalma jagħmel kulħadd għax l-uman huwa l-uman, immu privileġġ sabiħ li tkun mexxejt il-gżira sabiħa tagħna u jkollok ix-xorti kbira li tajt jien f'ħajti lil Malta għamilt ħilti biex nagħmilha aħjar, isbaħ u iktar b'saħħitha. Fil-5 snin li ġejjin, Lawrence Ghanzi irid li bħalma ssaħħet Malta fl-aħħar 5 snin, fil-5 snin li ġejjin pajjiżna jkompli jkun aktar b'saħħtu. Malta hija b'saħħitha. Il-ġob tagħkom fil-biċċa l-kbira hemm qiegħed, intom studenti l-università l-MCAST fis-sistema edukattiva tagħna sa toħorġu u jekk il-bambin irid tiggradwaw, tieħdu pjaċir, tiċċelebraw u mbagħad tmorru għal post tax-xogħol ħafna minnkom tiġà iġew min jaħdem ċertu servizzi finanzjarji tiġà qiegħed bil-ġob f'idejh għal volja qiegħed għadu fl-ewwel sena jew fit-tieni sena. Da sabiħ ta' pajjiżna. Waqt l-intervista li saritlu minn Joe Mifsud u Pierre Portelli ġew diskussi diversi temi fosthom l-aktar ħaġa importanti għal familji Maltin, il-ħolqien ta' impjiegi. Għandna ekonomija tanti b'saħħitha li hi kapaċi toħloq kwantità ta' jobs fejn m'għandekx bżonn livell għoli ta' skola, basta tkun les li taħdem u basta tkun les li titħarreġ. Fabbrika pereżempju toħodlok ġuvni bla O-levels, school leaving certificate, imma jkun lest li jitħarreġ biex iħaddem magna. U l-Prim Ministru reġa' spjega l-weda tal-Partit Nazzjonalista li jinħolqu 25,000 job ġdid fil-5 snin li ġejjin. Fejn ser jinħolqu fejn? Turizmu, manifattura, avjazzjoni, l-inġinerija, il-qasam tal-inġinerija, edukazzjoni, saħħa, servizzi finanzjarji li llum qegħdin stabbiliti bl-iktar mod stabbilit kbir f'dar reġjun, fil-qasam diġitali, ICT, fil-qasam tal-kreattività u tal-innovazzjoni. U meta wieħed jiġi biex jiddeċiedi l-vot tiegħu, wieħed mill-fatturi deċissivi li jrid iħares lejh huwa l-kredibilità politika tal-bniedem li jista' jkun qed imexxi l-pajjiż. 5 snin li għaddew inqalbet id-dinja. Fil-5 snin li għaddew kena 3 dittaturi ma ġembnaw, 3 dittaturi, sparixxew f'5 snin. 5 snin li għaddew kellna l-Italja, Spanja, kulħadd ferħan, kulħadd hekk, illum għandhom diżastri. Kollha kemm intom. Għażilt insemmix qed jiġri fl-Italja. U ma jonqos li wieħed mill-mumenti ibsin iżda deċiżivi għall-Prim Ministru fl-aħħar 5 snin kienet il-kriżi tal-Libja. Kont nippretendi li Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni da, joħroġ ċaru tont b'dikjarazzjonijiet ċari le. Imma għażel li joqgħod fid-dell, għażel li joqgħod l-aġemba biex ma jmurx jinten ma' xi ħadd. U mbagħad meta l-logħba kienet fl-extra time u kienet waslet biex il-referi saffar is-suffara biex it-tim rebbieħ jiġi ddikjarat rebbieħ, u mbagħad hemmhekk dejna niċċaqalqu ftit mhux wis. Ma daw l-affarijiet ma tagħmilhomx. Jiena dak kien mument fej pajjiżna kellu iqum fuq saqajhu bl-Ingliż jgħidu stand up and be counted. U l-poplu tagħna wieġeb b'mod straordinarju. Ġie diskussaw wkoll l-enerġija u l-hekk imsejjaħ pjan tal-Labor dwar l-enerġija. Da bħad dokument li qali lest li jurina li jeżisti kuntratt ta' 10 snin biex il-prezz ikun marbut. Rajnieh għaddit il-kampanja elettorali, għaddew 9 ġimgħat. Tad-dokument ma tfaċċa min imkien. Mhux vera, din gimmick l-esperti tiegħu stess qalulu li l-aħjar soluzzjoni mhijiex di imma l-pipeline tal-gas. U l-esperti tal-KPMG ditta indipendenti barranija magħrufa mad-dinja kollha qalet li bda l-proġett it-tariffi isimgħu għadi mhux ser jonqsu imma ser jiżdiedu b'5%. It-tariffi ta' matul il-ġurnata li Joseph Muscat qed jgħidilkom li sa jonqsu t-tariffi, il-KPMG qed jgħidu daw jiżdiedu b'5%. Wieħed mill-persuni li ġie mqabbel miegħu Joseph Muscat huwa l-President Soċjalista Franċiż François Hollande, President li kemm ilu li ħadd mexxija ta' Franza f'idejh irnexxielu jżomm l-ekonomija milli tikber. Franza għandhom diżastru ieħor. Jekk qed jiftaħar illi fi Franza saret bidla u sar il-tela l-Partit Soċjalista ma tantx għandu biex jiftaħar. Franza l-ekonomija tagħha waqfet, staġnat. Fi Franza l-Partit Soċjalista da Hollande l-ewwel ħaġa li jagħmel olla t-taxxa ta' falkemm għal 75% u gerrex il-kulħadd. Fl-intervista fuq TVAM ġiet diskussa wkoll il-korruzzjoni. Taħti bħala Prim Ministru bil-Gvern li mexxejt jien għamilta ċara miegħi tilabx man-nar għax tinħaraq int. U riżulta li imħalfin, chairpersons, individwi, skrivani fil-Dipartiment tat-Taxxa dawk inqabdu, tresqu u allura turi li s-sistema taħdem. Però whistleblower mhux nagħmlu bħal Labour Party, li mbagħad l-ewwel whistleblower li jitfaċċa għax kixfilhom xi ħaġa fil-każin tal-Labor, spiċċaw front page fl-Orizzont Buċċu qiegħed hemmhekk minn ritratt li ma ġenbu kellu Joseph Muscat u qassuh.
u tiġġielet il-korruzzjoni, mhux billi tmur fassa ta' pulizija, si pulizija laburistu tajdu tmexxix. Tiġġielet il-korruzzjoni billi tmur għand il-Kummissarju ta' Pulizija u tgħidlu mexxi. Matthew Bonnet għal Net News.